Negozji żgħar fl-industrija tal-karozzi, batteriji u teknoloġiji tas-Sewqan Awtonomu jistgħu jibbenefikaw b'mod sinifikanti mill-kreditu tat-taxxa għar-riċerka u l-iżvilupp billi jnaqqsu r-responsabbiltà tat-taxxa nazzjonali tagħhom u jżidu l-likwidità. Dan japplika għal attivitajiet bħall-iżvilupp ta' komponenti ġodda tal-vetturi, it-titjib tal-proċessi tal-manifattura għall-effiċjenza jew is-sostenibilità, it-tisjieħ tal-karatteristiċi tas-sigurtà, jew saħansitra l-ħolqien ta' software avvanzat għall-vetturi. B'mod kruċjali, l-appoġġ f'otjiet u krediti mill-Malta Enterprise jippermetti lin-negozji eliġibbli biex japplikaw dawn l-inċentivi direttament biex ikopru porzjon sostanzjali mill-ispejjeż tagħhom annwalment. Din hija xi ħaġa fundamentali għal kumpaniji ġodda li għadhom ma jagħmlux profitt billi tipprovdi soljef finanzjarju immedjat u tnaqqas l-ispejjeż operattivi. L-imbagħad jistgħu jiġu investiti mill-ġdid f'aktar innovazzjoni, reklutaġġ jew espansjoni. Għal aktar informazzjoni ikkuntattja lir-rappreżentant lokali tiegħek ta' Swanson Reed.